L-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil naqas milli kummenta dwar rapporti li deru fil-medja li qed jinjora l-Adrian Delija d-dimostrazzjoni fil-Belt fuq il-25 anniversarju ta' Defni Karwana Galizja. Bħalma żvela One News il-Malta Today żvelat li Simon Busuttil ħalla lil kap nazzjonalista Adrian Delija b'xiber imnieħer, kif l-4 wara nofsinhar waqt laqgħa tal-grupp parlamentari irrifjuta li jiffirma l-mozzjoni li Delija kien se jressaq kontra Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Bil-fazzjoni ta' Simon Busuttil ma tridx timxi ma' Adrian Delija waqt id-dimostrazzjoni tas-Sibt filgħaxija. Mal-11 Malta Simon Busuttil qal li mhux se jikkummenta dwar diskussjonijiet interni li jkun hemm fil-grupp parlamentari. Qal li qatt ma żvela dak li intqal fil-grupp parlamentari u mhux se jiżvela issa. Madankollu ma ċaħaġ dak ir-rappurtat, jiġifieri li ma rridx ipoġġi ismu fil-mozzjoni ħdejn dak ta' Adrian Delija. L-11 Malta bagħtet mistoqsijiet lil Adrian Delija li naqas milli jikkonferma jew jiġħad dawn ir-rapporti. Tal-fazzjoni Busuttil mhux li huma kuntenti bil-preżenza ta' Adrian Delija waqt id-dimostrazzjoni għax Delija kien għajjar lil Defni Karwana Galizja biċċa blogger, meta legat li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġie mill-prostituzzjoni. B'Adrian Delija mhux talli qatt ma talab investigazzjoni dwar dawn l-allegazzjonijiet talli waqqal libelli biex il-verità dwaru qatt ma toħroġ. Boħt Karwana Galizja kienet irmiet il-fjuri ta' Adrian Delija li xarilu ma riboġġi qudiem il-monument tal-Assedju l-Kbir. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.